ansjeta u stonku u idi It-nejl aħna f'fakit ejjejt frustrazzjoni Noqgħod taħt it-tort u ħdejn il-vendikazzjoni Bib il-bot mill-ferħ, blokk il-bot mill-paċi Ilek xar li tlaqt u għadek tajx ġo rasi Minar mi beda respectfully anzi Irridlek l-aħjar bija u minajri nizzila fi djari Għalija ma nizbalji Kif narraħħajjen gbirna u fejn nikber fadalli l-imħabba trabbi l-komplimenti Fjak il-komplament bandi xnambi ħat ma jibda minn xnab il-mentalità li naddi dbati meta Sib fuqek jaddi Edha livella lik naqas traġi ċirkustanzi strambi Tlaqtu ma dekx fħajti ħajta kastel bejnietna mola s-solari Ndawar soldati barmi fuq armi mira fuq l-orizzont Lesti fil-pront kuraġġub sal-attentat xi darba kont issa Għajdli l-indiska ta' Taylor ju tajlix qed tisma' biex tkampa mal-waġa li tajtek Għajdli jek għacċadda ħsib li għada pitada mux ħassib aħjar minni fħajtek Għajdli xkelli namel aktar mill-ħafna li għamilta li kull darba li rajtek Għatlek mandi bżonn il-ħattu ħatta li xorta biku minn ajrek Uħuda kif trida maħanajlek xuddin fis-Serbija